L-investiment fis-settur tas-saħħa mħabbar mill-Gvern huwa wieħed tajjeb li jista' jġib bidla fil-pożittiv fil-qasam tas-saħħa f'pajjiżna. Dan fost l-oħrajn bil-preżenza tal-Iskola Medika Barts li hija meqjusa bħala vijabbli. Din l-opinjoni tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija. Naqblu li jsir iktar investiment fis-settur tas-saħħa u Malta. Ġifieri l-idejat li qed jipproponi l-Gvern li jiżid l-isptarijiet ta' Għawdex u jinvesti wkoll f'St. Luke's u f'Carringreck aħna toġobna l-idea u favorija. Però f'konferenza tal-aħbarijiet il-membri tal-MAM lisnu wkoll ċertu tħassib. L-MAM sostniet li eżempji ta' privatizzazzjoni fir-Renju Unit sabu diffikultajiet finanzjarji kbar għal pajjiż, filwaqt li dwar it-turiżmu mediku sostnew li filwaqt li tajjeb jista' jkun diffiċli biex ikun attirat. Fuq kollox sostnew li għandu jkun hemm separazzjoni bejn il-faċilitajiet pubbliċi u dawk privati, kif ukoll li s-servizz pubbliku f'dan l-investiment m'għandux ikun immexxi mill-privat. Jekk ħajkunu fl-istess post management wieħed ħajkun hemm ħafna konflitti. Għana nemnu li il-pazjent Malti għandu jidħol ġosptar tal-Gvern immexxi mill-Gvern u mbagħad il-privat jmexxiju l-isptar tiegħu tal-privat u jġib il-turisti minn barra fejn jkun hemm dik li ngħidu la medical tourism. Filwaqt li notaw li l-Gvern qal li se jinvolvihom fin-negozjati talbuh jieħu nota tal-pożizzjoni tagħhom f'dawn l-aspetti. Fl-aħħar ġimgħat il-Gvern ħabbar li jażel il-Konsorzju Internazzjonali li se jkun qed jinvesti 250 miljun euro biex jagħti ħajja mill-ġdid lil San Luqa u jibdlu f'wieħed modern l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex.